Mit-tnejn iċ-ċentru ta' tilqima l-COVID-19 li kien fil-binja Gateway fl-Università ta' Malta ingħalaq u minflok intrama ċentru bis-Swidi dak li hemm għal testjar l-COVID-19 fil-Park and Ride tal-Luxol. Min imur tilqim issa jista' jibqa' fil-karozza fi proċess li jdum biss ftit sekondi. Il-koordinatur tal-programm ta' tilqima l-COVID-19, Jorgen Sunes, qal li kull min għandu appuntament id-datat mill-lum il-qudiem għall-Università ta' Malta għandu jmur jieħu it-tilqima il-Luxol minflok. Fil-fatt dawn in-nies qed jiġu kuntattjati biex jarfuhom dwar it-tibdil fil-post. Jorgen Sunes qal li l-proċess huwa wieħed li ma jdumx anke fit-testjar għal COVID-19. Illum il-ġurnata jista' jsir test kit id-dar, jittestja d-dar, allura ovvjament in-numri tal-swabs overall madwar Malta kollha naqsu. Dan jirriżulta wkoll anke ħabba li persuni ħadu l-vaċċin, ħadu t-tieni doża tal-booster jew anke l-ewwel doża tal-booster, allura l-każijiet huma baxxi. Bħalissa qed jitlaqmu bit-tieni doża tal-booster persuni li għandhom il-fuq minn 65 sena. Persuni li rċevu l-appuntament tagħhom u jixtieq jattendu mal-raġel jew mal-mara tagħhom u għandhom appuntament differenti, inħeġġuhom biex flimkien jattendu ma' dik il-persuna u jingħata d-doża wkoll. F'dan iċ-ċentru qed imorru wkoll persuni li għal xi raġuni ma ħadux l-ewwel doża tal-booster. Persuni li jkunu jridu għadhom jirdu l-ewwel booster jew kellha xi raġuni jew waħda missjaw l-appuntament tat-tieni doża tagħhom jistgħu jagħmlu da billi jikkuntattjaw 145 daw tuhom appuntament biex kemm jista' jkun iżommu miegħu, però jekk xi raġuni jew oħra ma jkunux jistgħu jaqbdu 145 jew inkella b'xi mod jew ieħor kun jridu d-doża imminenti jistgħu jiġu hawnhekk u aħna ntujilhom. Il-ħinijiet ta' ftuħ ta' dan iċ-ċentru huma mit-2 sal-ġimgħa mit-8 ta' filgħodu sa' 2:30 ta' wara nofsinhar. It-tfal jistgħu jittieħdu kull nhar ta' ġimgħa bejn it-8 u nofsinhar.